Il-qorti preseduta mill-imħallef Miriam Heyman bdiet tisma' l-mandat ta' inibizzjoni li l-Partit Nazzjonalista għamel kontra l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir biex iwaqqaf ix-xandir ta' spots li jderu fuq TVM brabta mal-budget tas-sena d-dieħla. L-avukat tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch-Olivier argumenta li dan il-mandat għandu jittieħed f'kuntest ta' azzjonijiet passati fejn huwa qal li nstab ksur tal-liġi dwar xandir ta' spots tal-budget u li l-Awtorità tax-Xandir kienet ta' rimedju għalihom. F'dan il-kuntest iddikjara li l-qorti għandha tara x'direzzjonijiet tat l-Awtorità tax-Xandir. L-avukat Borch-Olivier qal ukoll il-kontenut tal-ispots tal-budget kien joħloq żbilanċ bi ksur tal-artiklu 119 tal-Kostituzzjoni. Fit-tweġiba tagħhom l-avukati tal-PBS Dr. Edward Gatt u Dr. Mark Vassallo qalu li l-ispots in kwistjoni kienu minnhom infushom ta' natura informattiva u li bl-ebda mod ma kienu jiksru l-obbligi kostituzzjonali tal-PBS. Qalu wkoll li l-kontenut tal-ispots ma kien bl-ebda mod kontroversjali politikament u li għal daqstant il-mandat kien bla bażi legali. Qalu li dan il-mandat ta' inibizzjoni ġi preżentat mill-Partit Nazzjonalista bħala mossa strateġika biex jitwaqfu l-ispots tal-budget u qalu wkoll li l-Partit Nazzjonalista seta' talab rimedju lill-Awtorità tax-Xandir qabel ma ntavola l-mandat. Dan ġi konfermat mill-avukat Mark Refalo fisem l-Awtorità tax-Xandir li qal li l-Awtorità kienet ta' rimedji bħal dawn fil-passat u qal li meta sar il-mandat il-bord tal-Awtorità kienet jinvestiga dawn l-ispots u li dwarhom l-Awtorità ma laħqetx ħadet deċiżjoni għax il-mandat ta' inibizzjoni sfratta kollox. Il-mandat ġi diferit għal digriet kamerali li mistenni jingħata mill-qorti fil-jiem li ġejjin. Sa dan it-tant ir-rikors li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista biex diriġenti u impjegati tal-PBS jiġu kundannati għal disprezz lejn il-qorti ġi diferit għal provi tal-istess partit.